Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: Min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? Huma weġbuh: xi wħud Ġwann il-Battista, oħrajn Elija, u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom, min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabex Xmun Pietru u qallu: Inti il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu qallu: Ħini jint Xmun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u laħam u riek dan, imma missieri li hu fis-smawiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni il-Knisja tiegħi, u s-setat tal-infern ma jelbuhiex. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smawiet. U kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smawiet, u kull ma tħoll fuq l-art ikun maħlul fis-smawiet. Imbagħad id-dixxipli tiegħu wissihom biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li huwa il-Messija. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Ġesu jibda bid-dialogu fejn jistaqsi d-dixxipli tiegħu li qegħdin finħawi li lem mill-folol, anzi finħawi pagani Ċesarija ta' Filippu, u fid-dialogu jistaqsihom in-nies jgħidu fuq. Min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? It-tweġiba tad-dixxipli tindikanna li l-fama ta' Ġesu kienet fama mhux biss ta' qdusija imma ta' awtorità. Semmewlu l-Ġwann il-Battista, l-Elija, l-Ġeremija, wieħed mill-profeti. Ma Ġesu jrid iwassalhom għal mistoqsija iżjed importanti, fondamentali, li jagħmel ukoll lili u lilek illum. Intom min tgħidu li jien? Għaliex hija importanti din il-mistoqsija ta' Ġesu? Għaliex dak li aħna ngħidu il-fidi tagħna huwa proprju ir-risposta għad-domanda imma Ġesu min huwa għalija. U Ġesu din id-domanda jagħmililna llum. Intom min tgħidu li jien? Jaqbes Xmun bin Ġona, l-Evanġelista Mattew jgħidilna Xmun Pietru jantiċipa l-isem li se jagħtih Ġesu, u jgħidu inti l-Messija bin Alla l-ħaj. Il-Messija għar-raġel ludi kien dak kollu li il-mulej wieħed il-persuna li kienu qegħdin jistennew biex jeħilsu mill-jaħsar tagħhom. Ġesu għandu bżonn jibda jgħallem minn dan il-mument min hu il-Messija li jibgħat Alla, mhux bil-fors dak li nixtiequ aħna li jibgħat Alla l-missier. Imma Pietru iżid xi ħaġa oħra importanti li Ġesu jgħidlu int bin Alla l-ħaj. U allura Xmun jaraf lil Alla bħala missier Ġesu għax juża l-kelma iben. Hija xi ħaġa li Ġesu wkoll jikkonferma meta jgħidlu mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rikdan imma missieri li hu fis-smawiet. Ġesu jikkonferma l-identità tiegħu ma jikkonferma wkoll li hu iben il-missier li hu fis-smawiet. Wara kollox meta għallimna it-talba tiegħu hekk għallimna ngħidu missierna li inti fis-smawiet. U anke fil-qawmien mill-imwiet meta jitkellem ma' Santa Marija Maddalena li qegħdin fil-kappella tagħha jgħidilha mur għand ħuti u għajdilhom li jiena sejjer għand missieri u missierkom Alla tiegħi u Alla tagħkom. Id-dialogu ma' Pietru ma jaqafx.
Ġesu ma jirrikonoxxix biss li Pietru fisem kull wieħed u waħda minna irrisponda tajjeb, imma jifhem li din il-fidi dan l-arfin ta' Ġesu imnebbaħ minn missier tas-sema huwa l-blata li fuqu u li fuqha irid jibni il-komunità tiegħu. Il-blata li fuqha Ġesu jibni il-Knisja tiegħu, il-komunità ta' dawk li jemmnu fih bħala iben il-missier, il-Messija, huwa proprju il-fidi li esprima Pietru. Pietru huwa waħda minn daw il-ġebliet li permezz tagħhom Ġesu se jibni il-Knisja tiegħu li hija d-dar ta' Alla. Ma din id-dar ta' Alla li hija l-Knisja aħna il-koll mibnija fuq il-blata li huwa Ġesu stess. Din hija l-blata li fuqha jibni il-Knisja tiegħu. U s-setat tal-mewt ma jistgħu xejn kontra iben Alla l-ħaj. Hawnhekk Pietru jirrikonoxxi li il-mulej, il-missier tas-sema, mhuwiex statwa tal-ġebel jew tal-injam, jew tal-bronż, jew tal-fidda, jew tad-deheb, imma huwa Alla ħaj. Huwa Alla ħaj li jista' jagħti r-risposta għal dak li iżjed jifnina it-teddida tal-mewt. Il-marti beżżana għax għalina ġustament huwa l-għadba tal-qerda ta' ġisimna, tal-mewt. Is-setat tal-mewt ma jistgħux jelbu lill-komunità mibnija fuq il-fidi fiben Alla l-ħaj, Alla tal-ħajjin mhux tal-mejtin. U lil Pietru fisimna l-koll jagħtih responsabilità kbira. L-infietaħ mhux kwistjoni ta' prestiġju jew ta' poter, imma responsabilità. Jekk aħna naqraw sew l-ewwel qarji li smajna fejn tissemma wkoll ix-xbija tal-infietaħ, l-infietaħ mhumiex sempliċement jiena nikmanda, jiena niftaħ u nagħlaq, imma jiena rrid nieħu ħsieb. L-infietaħ huma r-responsabilità li inti tħares lill-komunità. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smewwiet. Mela inti responsabbli li din is-saltna fuq l-art hija l-Knisja, din il-weda li niltaqgħu mal l-ħaj, inti tieħu ħsiebha, tkun għaddej tagħha. Li torbot u tħoll mhuwiex biss is-seta fuq il-ħażen u s-seta li teħles, għax inti li tħoll huwa li teħles, li torbot inti s-seta fuq il-ħażin li torbtu biex ma jibqax jagħmel ħsara. Imma wkoll is-seta li tgħallem. Għax it-tagħlim huwa dak li jagħti il-veru ħelsien, it-tagħlim huwa dak li jeħles mill-inganni u mill-qerq ta' Satana. Ġesu jgħidilhom isma' titkellmux fuq din il-ħaġa issa għax l-ewwel irid jgħallem lilhom u din il-ħaġa se nsegwuha fil-ħdud li ġejjin. L-iskola diffiċli li fiha Ġesu jgħallem l-ewwel lill-grupp żgħar tiegħu il-core group bħalma ngħidu llum, xi tfisser tkun Messija, il-Messija mibgħut minn Alla. Imma x-xhieda ta' Pietru hija x-xhieda li aħna inkomplu nżommu bħala l-blata li fuqha mibnija l-komunità tagħna. Li meta Ġesu jistaqsina imma jien min jien għalik, aħna mingħajr tlaqliq flimkien ma' Pietru mnebbaħ minn Alla, ngħidulu inti l-Messija, il-midluk tal-mulej, dak li aħna qed nistennew, inti iben Alla l-ħaj.